L-Awditur Ġenerali konferma li loti tal-pensjoni parlamentari lill-eks membru parlamentari l-imħallef emeritu Filip Xiberras kienet regolari u ġustifikata u ma kien hemm ebda ntħil politiku biex jikseb il-pensjoni parlamentari. Dan irriżulta minn investigazzjoni li għamel l-Awditur Ġenerali. F'Marzu li għadda l-ġurnalist tat-Times of Malta Ivan Camilleri kien allega li l-imħallef emeritu Filip Xiberras kienet jirċievi pensjoni parlamentari li ma kienx intitolat għaliha u li tħallset lilu kontra l-parir tad-Dipartiment tad-Teżor. L-Awditur Ġenerali ntalab jinvestiga din l-allegazzjoni u sab li l-imħallef emeritu Filip Xiberras ma ngħata l-ebda trattament preferenzjali kif allegat minn Ivan Camilleri. Filip Xiberras kien ġie elett l-ewwel darba fil-Parlament fl-1979 permezz ta' elezzjoni każwali u serva sad-9 ta' Novembru 1981 u ġie elett mill-ġdid fl-elezzjoni ta' wara dik tal-1981 u serva sa 13 ta' Frar 1987. L-Awditur Ġenerali spjega kif dwar il-pensjonijiet tal-membri tal-Parlament jistipula li l-perjodu bejn il-leġislaturi għandu jiġi kkalkolat għal skopijiet ta' pensjoni jekk il-membru parlamentari jiġi elett fil-Parlament fl-elezzjoni sussegwenti. L-Awditur Ġenerali analizza d-dokumentazzjoni kollha provduta, inkluż il-parir tal-Avukat Ġenerali. Bl-Awditur Ġenerali qabel ma dak sostnut mill-Avukat Ġenerali li l-perjodu kollu li serva l-eks membru parlamentari Filip Xiberras kellu jkun meqjus bħala perjodu pensjonabbli. L-Awditur Ġenerali verifika l-pagamenti lill-eks membru parlamentari Filip Xiberras fir-rigward tal-pensjoni parlamentari u konferma li l-ħlażijiet kollha li saru kienu fil-fatt regolari. Il-pensjoni dovuta kienet tmur blura mill-2006 meta Xiberras laħaq l-età ta' 61 sena. Għaldaqstant l-Awditur Ġenerali ma identifika l-ebda inkonsistenza fit-trattament ta' dan il-każ jew ebda forma ta' pressjoni li se titqies bħala interferenza politika sabiex l-eks membru parlamentari Filip Xiberras jikseb il-pensjoni parlamentari.